Waqt il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li din is-sena qiegħed isir online ovvjament minħabba l-pandemija u nirringrazzjaw lill-Kunsill tal-Ktieb li xorta waħda qed jorganizzah b'dan il-mod. Illum għandi lil 3 pubblikaturi miegħi għall-attività il-pubblikaturi jgħidu tagħhom. Għandi lil Chris Gruppetta mill-Merlin Publishers, lil David Bezzina mill-Horizons u lil Joe Mizzi li qiegħed magħna b'kollegament live minn Għawdex mill-Klabb Kodba Maltin. Bonġu. Bonġu. U grazzi ħafna tal-istedina, tal-qaj tal-istedina tagħna. Ħanibdew mill-bidu, jiġifieri minn fejn intom tħaltu fis-settur tal-pubblikazzjoni. Nixtieq nistaqsikom kull wieħed minnkom kif tħaltu f'dan is-settur, kif sirtu pubblikaturi? Forsi nibdew bik, Chris. Mela, issa ilu ftit. Ma nafx għandix ngħidu kemm. Il-dinja tal-ktieb tal-pubblikazzjoni hija xi ħaġa fil-familja, ġifieri fil-familja tiegħi missieri u qablu anki nanna tiegħi kienu diġà jaħdmu fil-kodba, kellhom negozju fil-kodba, oriġinalment kien iżjed fil-beħ tal-kodba, ftit resaq li l-pubblikazzjoni u llum huwa esklusivament pubblikazzjoni. Jien personali, issa ili kważi 25 sena naħdem f'da x-xogħol ġifieri. U David? Aħna m'għandniex daqs. Qisu madwar 7 snin ilu bdejna, komplejna xi ħaġa li diġà kienet hemm, imma l-forma tad-dar tal-pubblikazzjoni tad-dar tal-kodba li teżisti llum, speċi aħna mbagħad xprunajniha u komplejna ntejbuha kemm minn ġewwa l-kontenut u kemm minn barra l-libsa biex illum flimkien ma' Chris u Joe naħseb fost l-aktar djar tal-kodba attivi dan il-grupp tagħna. U x'resqek lejn il-pubblikazzjoni? Naħseb li mħabba tal-ktieb li tkun diġà ġo fik u anke l-fatt li fil-kastana d-dar tal-kodba hija estensjoni ta' xi ħaġa ikbar li nagħmlu. U konna inna nipproduċu kodba għal ħaddieħor, għal awturi oħra li they go self-publishing pereżempju. Allura kien pass naturali li mbagħad nwaffqu l-kappa ta' dar tal-kodba wkoll. Tajjeb, u Joe inti? Bonġu. Mela, bażikament twirid fil-kodba. Meta il-papa beda l-klabb jien kelli 7 snin u bħal ħut l-oħra kelli nagħti semmi wkoll dak iż-żmien. B'mod attiv dħalt fil-negozju l-1996 u minn hemmhekk ovvjament bħalma jiġri dejjem jidħol demm ġdid u jagħti bixriet u viżjonijiet differenti għall-klabb. Però l-għana ħari jibqa' dejjem l-imħabba lejn il-qari, l-imħabba lejn dak kollu li għamilna Maltin u fuq kollox bħal żewġ kollegi li għandek f'dejk hemmhekk hija l-imħabba tal-kodba li żommna hawnhekk. Tajjeb wisq. U ħafna jgħid ma il-Maltin jaqraw din mistoqsija jistaqsu li ħafna lili. U jgħidu li mal-ktieb Malti għadu ħaj, għadu jinbih. U jiena xtaqt nistaqsi lilkom għax intom ovvjament tgħixu fil-kodba. Li kien kelli nistaqsi lilkom, il-ktieb Malti għadu ħaj, jinbih, għaw suq għalih, għaw lok għalih, intom tippubblikaw, jiġifieri naturalment għaw suq għalih. Imma kemm huwa ħaj? Nibdew bik, Chris. Naħseb tisir distinzjoni naħseb jiena fatt l-ewwel parti tal-mistoqsija tiegħek meta qed il-Maltin jaqraw li hija ovvja ma kultant ma niftakruhiex li Malta ovvjament aħna pajjiż bilingwi. Jiġifieri meta ngħidu l-Maltin jaqraw, iva jaqraw. Imma il-maġġor parti huma l-kodba meta ngħid bl-Ingliż mhux kodba lokali ġew pubblikati mill-Ingliż, dawk li jaqshom kodba Maltin. Huma kodba Maltin fil-fatt. Kodba jiġifieri imports biex ngħidu hekk, meta tmur inti ssib ktieb Ingliż ġie ppubblikat l-Ingilterra jagħtaw Malta l-beħ. Ġifieri kif semmejt li kiena sa qisu sa xi 10 snin ilu kont involut anke f'ħadd tal-kodba u kont nara ta' kuljum. Jiġifieri iktar minn 90% kont nikkalkula bejn 90 u 95% tal-kodba li nxtraw kienu kodba barranin. Jiġifieri għalhekk għax ġieli ssir din mistoqsija ma daqskemm jaqraw il-Maltin daqskemm jinbiegħu daqskemm qas ngħidu daqskemm kien tal-kodba x'qed jonqsu ħafna imma allora kif imbagħad qed tgħidu l-ktieb Malti, jiġifieri naħseb il-ktieb Malti kollha kemm aħna David, Joseph, jiena naħseb u milment nagħmlu l-mirakli biex inżommuh ħaj, però irridu ma rridux ninsew dik li l-maġġoranza tal-kodba qed jinqraw huma kodba barranin, jiġifieri aħna jdu niġġieldu terġa' fil-pajjiż tagħna stess mal-kodba barranin. Ekku, ma' kodba barranin li inti kif tista' tikkompeti u tiġġieled ma' dawn huma ġganti internazzjonali ħafna drabi, ġifieri anke l-spend l-influss li jkollhom biex jonfqu fuq marketing għal ma tistax tqabblu ma li jkollna aħna tlieta.
U David, inti x'taħseb? Konkorri ma' Chris, ġifieri qed niġġieldu David Gulija, jekk hemm ġlieda wara kollox għax aqqas nibdew. Il-verità li s-suq barra tantu kbir li huma ggerjati għal marketing kbir għal kull ktieb li jippubblikaw, speċjalment ta' awturi imbagħad aktar magħrufa, tista' timmaġina x'tim sħiħ ikollok wara il-produzzjoni ta' dak il-ktieb. Li nżid ma' Chris ukoll li wieġeb tajjeb ħafna fl-opinjoni tiegħi hija li mill-esperjenza tagħna wkoll qed nintaqgħu ma' ħafna qarrejja, li speċjalment nintaqgħu hawnhekk fil-Festival tal-Ktieb. Qarrejja li jaqraw ħafna, però huma ftit. Ġint għandek sezzjoni ta' Malti li nemmen li jaqraw ktieb tnej fix-xahar u jixtru wkoll. Però mbagħad għandek il-kumplament li din sezzjoni żgħira wis, il-kumplament li jekk tistaqsi meta l-aħħar li qrajt ktieb, probabbli jgħidlek meta kont l-iskola li mhix ċajta. U allura dak is-suq li rridu anka sa ċertu punt aħna nimirħu fih nespandu u għalhekk l-isforzi tajbin speċjalment Chris ikollhom ħafna kotba ta' tfal li minn hemm iridu nibdew biex indarru li kull librerija jkollha at least xkaffa kotba, mhux qed ngħid librerija ta' xkaffa żgħira kotba, nibdew minn hemm. Għax hekk mhux se nrawmu dik il-imħabba għall-ktieb u il-kreattività li jista' jtiktib u hija xi ħaġa personali wkoll sa ċertu punt. Il-qarrej jidħol f'relazzjoni personali mal-ktieb. Jekk mhux se nkomplu nkabbru dik li sforza qed isiru ovvjament. U nibża li dak in-numru ta' qarrejja li jaqraw ħafna imma mbagħad ħafna ma jaqraw xejn se naqgħu fejn qegħdin u jridu jsiru sforzi f'dan il-att ukoll naħseb. U inti ġew kif isiba din il-kompetizzjoni bejn il-ktieb Malti qed jikkompeti mal-ktieb barrani? Jiena naħseb wieħed minn tal-bidu li kont flagjajta ġifieri dil-anomalija fis-suq tagħna. Tajjeb li ngħidu li l-istatistika ta' min jaqra mhijiex l-istatistika ta' min jixtri ktieb jew min kapaċi jixtri ktieb. U naħseb li nkunu qed indaħlu rasna fir-ramel jekk ngħidu li l-Maltin jixtru jew jaqraw ħafna kotba. Jien mill-esperjenza tiegħi ngħid bis-sefra li minn oriġinarjament 50 sena ilu meta konna nagħmlu romanz konna tal-inqas nagħmlu 1000 kopja, illum għall-istess romanz nagħmlu 500. Jiġifieri, fuq medda ta' 50 sena, bil-popolazzjoni li kibret, bil-popolazzjoni li kienet iktar konxja u miftuħa għal talim fl-iskejjel ta' qari, jiġifieri llum kważi l-litterizmu ma jeżistix imma huwa ħafna iżjed baxx minn 50 sena ilu, però madankollu il-beħ ta' kotba naqas ħafna. Meta ngħid naqas ħafna, dan huma purchasing trends li naħseb tbidlu f'dan l-aħħar deċenju. Jiġifieri mhu tort ta' ħadd mhux tort ta' policy, imma huwa mod kif inti tonfoq il-flus tiegħek, mod ta' prioritajiet ta' kif għandek tagħmel. Sfortunatament, il-ktieb laqqata f'dawn il-modi ġodda ta' kif wieħed jonfoq il-paga tiegħu. U allura naħseb jiena u sħabi kollha qed infittxu modi ġodda kif nilħqu is-suq ġdid bażikament. U qed insemmu l-bejħ tal-kotba u kif intlaqat, ovvjament bħalissa naħseb il-pandemija kienet laqtet kull settur mal-pubblikazzjoni ovvjament laqtet ukoll. Lilkom kif laqtitkom u xi sforzi għamiltu bħala djar tal-pubblikazzjoni biex tippruvaw tiġġildula, biex tippruvaw tippromovu l-kotba tagħkom aktar ħalli tippruvaw tbiegħu kemm jista' jkun. Nibdew minnek ġew? Mela, waħda mill-affarijiet ovvji kienet li għamilna ħafna minnha kienet li morna online. Però dan ma jfissirx li qed nilħqu s-suq tagħna għax bil-pandemija hemm biża' kbir ta' nfiq ta' flus. Jiġifieri kien hemm momenti fejn kellna serġis ta' beħ, però dan ma kienx biżżejjed biex jimla id-differenza bejn dak li konna nagħmlu s-soltu u dak li effettivament qed isir bħalissa. Tajjeb li ngħid il-Kunsill għamel ħiltu biex jipprova jgħinna, però ovvjament kulħadd għandu l-limitazzjonijiet tiegħu. Rridu ngħidu wkoll li f'dil-pandemija għalqu l-iskejjel. Issa wkoll avolja fetħu qed jiftħu b'ċerta diffikultajiet. Is-suq tat-turiżmu spiċċa u l-events li konna norganizzaw, ġifieri kollha konna norganizzaw events jew fl-iskejjel, jew reading sessions, jew lectures, jew book launches, jew book sales. Dawn sfortunatament spiċċaw allura l-avenues fejn aħna nistgħu nbiegħu il-kotba dawn spiċċaw kollha u l-online sfortunatament ma kienx biżżejjed biex jagħmel tajjeb għal dat-telf kollha.
Intom għandkom xi żidu? Naqbel ma' ġew fil-bidu tal-pandemija inċidentalment naħseb uħut minna rajna żieda jew moviment ħanejdu hekk għax kulħadd beda joffri online u jagħmel iwassal il-ktieb le bil-posta jew bl-idejn anke b'dawk l-ispejjeż assorbiti mill-pubblikatur stess. Però dik iċ-ċaqliqa naqbel ma' ġew kienet ċaqliqa naħseb ta' xi ħaġa ġdida li ma konniex għadna nafu x'inhi, nies li ħabsbu li u jekk ġara li se jinqaflu għal numru ta' ġimgħat ġewwa u kien hemm minħaseb. Dawk il-qarrejja li semmejt jien qabel probabbli ġifieri jgħidu fejn soltu noħroġ nixxi ktieb naħseb nixxi tnejn tlieta bil-less. Però naħseb jiena l-industrija tagħna ovvjament mhix speċjali iktar minn ta' ieħor u kważi r-riżultati ta' li għaddejjem minnu rridu narawh mhux issa imma fis-snin li ġejjin. Naqbel ma ġew il-riżultati fjakki qed irridu naraw vera x'fissru is-sena d-dielek il-bambin rrid ukoll possibilment anke ta' wara u biex nerġgħu nqumu b'modi ġodda biex nipprovaw nirkupraw ftit minn dak li ntilef fil-verità. Għandek xi żid, Chris? Naqbel ma kull qal David u Joseph li inżid biss ukoll ma li semmew li kif qal David il-konsegwenzi ta' da se naraw il-qudiem anki ngħid f'żmien li jkun iżjed diffiċli għax il-bejħ ovvjament naqas b'mod sostanzjali, inti l-investimenti u r-riski li tista' tieħu ħajonqsu. Jiġifieri jekk jiġi xi ħadd bi proġett li ġeneralment ngħid għarda ħan nieħu riskju fuq u għabbi jkun xi ħaġa interessanti. Inkun onest, dax-xhur qed naħsibha darbtejn. Għaliex ovvjament inti meta inti mhux żmien tar-riski għax qed jiġifieri kif semma Joseph ukoll l-iskejjel kienu magħluqin, issa volja fetħu il-libreriji ġew l-iskejjel magħluqin tista' tgħid kważi kollax jikkonsidraw ma jdux it-tfal jitħaltu, eċetera. Allura ovvjament ix-xiri ngħid għalija nippubblikaw kodba ħafna kodba tfal li l-beħ lill-iskejjel għall-libreriji kien parti sostanzjali tal-inbjaw dak kan niżel għal żero pratikament dis-sena. Sewwa. U qed insemmu meta jiġi manuskritt quddiemek, forsi għal dawk li qed isegwuna li jaspiraw li jippubblikaw ktieb u jgħidu ma x'nista' nagħmel biex nippubblika ktieb. Intom bħala pubblikaturi, meta jiġi manuskritt qudiemkom, issa ovvjament hemm ġeneri differenti u poeżija differenti mill-proża, eċċetera, miktub ta' tfal. Imma xi tfittxu, x'inhuma l-aspetti ewlenin li tfittxu meta jiġi ktieb qudiemkom? Ovvjament intom ħatasbu mill-lat ta' beħ, jiġri x'ħajnbih. Imma forsi tistgħu tagħtuna daqsxejn ħiel x'inhuma l-aktar affarijiet li tfittxu fi ktieb. Forsi nibdew bik, David. Kif qal ġew l-ewwel ukoll iktar kmieni il-kompetizzjoni bejnietna kemm aħna kollha ħbieb żdiedet ukoll. Jiġifieri fi żmien il-papa ta' ġew anke meta ġew niftakru iżgħar jiġifieri kien hemm tant pubblikaturi li qed jippubblikaw tant kodba. Illum hawn naqri iktar pubblikaturi li possibilment qed jippubblikaw aktar kodba. Jekk tara n-numru tal-ISBNs li jinħarġu għalkemm mhux neċessarjament kollha kodba, imma taqpa' impressjonata għall-mument. Allura id-djar tal-kodba naħseb jiena wkoll jibdew ifittxu dik xi ħaġa li tagħtik naqra eġġ. Da isa kettin, naf ħriġt karozza ġdida fis-suq, issa jekkux id-disin, jekkux għax hybrid, jekkux. U għall-grazzja talla naħseb jiena talent hawn Malta, ġifieri f'dal aħħar snin naħseb kull dar tal-pubblikazzjoni introduċejna numri ta' awturi ġodda li komplimentaw dawk iktar antiki, dawk li huma ismijiet familjari mal-qarrejja. Manuskritt ġdid tipprova li jaċitak. Sawda kif trid, ġifieri f'sens li titissib dik xi ħaġa li tgħid wow. U naturalment nistqal li mhux kull ktieb, inkluż aħna li nippubblikaw itik dik il-wow factor. U mbagħad li semma Chris ukoll allura kemm inti se tinvesti, mbagħad anke nidħlu allura mhux biss qari tal-provi, eżempju l-editjar. Li rawh għandna l-aħħar ktieb jien naf ġimgħa ilu raw 4 persuni differenti li dawk ikomplu jżidu l-ispejjeż, imma x'hemmilna fih, hemmilna li dan ħajkun wieħed mill-aħjar mill-isbaħ tagħna. Tibqa' tirfina. Tibqa' tirfina. Jiġifieri meta tirċievi manuskritt fil-waqt li jista' jgħidulek Krissu ġew nirċievu ħafna u kważi battalja mal-ħin biex inti taqrom kollha biex toħroġ l-ewwel rispons tiegħek hux vera. Ħankompli le, ħankellmu l-awtur. Naħseb imma jrid ikun hemm dik il-wow factor u li tgħid isma' din letteratura sabiħa u ma nafx nispjega mod ieħor ngħid il-verità jien. Chris. Ekku, jekk nista' nżid xi ħaġa anke kif qal David li l-ammont ta' kodba żdiedu u l-kompetizzjoni allura żdiedet anke internament.
Ir-raġuni hija wkoll semmiha Joseph iżjed kmieni li t-tiraturi tant naqsu. Issa, kif kienet jgħid David, inti l-investiment fuq ktib jekk qed isemmi l-editjar qari tal-provi id-diżinn, dawk in-nies ħallasom l-istess si jekk tagħmilx tiratura ta' 200 kopja jew tagħmilx ta' 5000. Jiġifieri l-ispejjeż huma l-istess għal dħul ħafna inqas. Jiġifieri jien biex inġib l-istess dħul li anke 10 snin ilu, kont ngħidu 15-il sen ilu, kienet normali li ktib ta' tfal tagħmel tiratura ta' 5000 kopja. Illum il-ġurnata qas noħolmuha, illum il-ġurnata Taħsbu minħabba l-online forsi, inqas tfal qed jaqraw, inqas tfal qed ifittxu l-ktieb jinnaf għax jużaw it-teknoloġija. Hemm ħafna raġunijiet il-kollegi tiegħi ġa semmew uħud minnhom, jiġifieri sar id-deċiżjoni ġew l-ewwel semma qal sar id-deċiżjoni ta' kif jintefqu l-flus. Hawn iżjed anke mhux kodba. U ħaġa li aħna nħobbu l-kodba ma nirrealizzawx, il-qari huwa wieħed mill-eżjed passatempi time consuming. Inti biex taqra ktieb trid minn 3 ijiem sa ġimgħa sa xahar skont kemm tkun tħobb taqra. Għal kontrarju film, twil kemm hu twil, ħadlek satejn 3 sigħat minn ħajtek u daqshekk rajtu. Jiġifieri għal konsumatur li qed jiddeċiedi mhux għax jiġifieri ħajjajtin ħa nixtri ktieb u naqra storja hemm jew ħammur ħanka niżżel streaming nara film. Id-demand fuq il-ħin tiegħu ħafna inqas. Jiġifieri dawn l-affarijiet qed jinfluwenzaw ukoll naħseb. U inti ġew, kontet nistaqsikom iktar fuq il-manuskritt, żvijajna ftit, ma importanti. Fuq il-manuskritt naqbel perfettament ma dak li qal David, infittxu dejjem dak li huwa il-wow factor, mhux dejjem isibu, mhux dejjem dak li jeċita lilek neċessarjament ħajjeċita lil ħadd ieħor. U allura hemmhekk insibu nippruvaw jekk nemmnu f'xi ħaġa impoġġu l-ħiliet kollha tagħna, ta' qed ngħidu ħiliet dawn jinvolvu anki kif semmew David u Chris, jinvolvu anki spejjeż, jiġifieri għal ammonti żgħar ta' tiratura u ta' beħlisi wara dik mhux dejjem anzi tiġbor il-flus tiegħek. Però ħan nagħmel digression żgħira għax l-argument ta' Chris huwa tajjeb ħafna li kien qed isemmi f'dan il-kuntest. L-ikbar jekk nistgħu nsejħulu għadu jew fejn saru dat-tibdil fil-purchasing trends kienet l-avvent tal-smartphone. Illum il-ġurnata, u din hija psikoloġija xjentifikament provata, fil-ħajja tagħna qed ħafna iktar ħin naqraw fuq il-mobile, fis-sens li inti qiegħed f'waiting room mhux taqbad magazine jew tieħu ktieb taqbad il-Facebook fuq il-mobile phone tiegħek. Allura inti fejn 20 sena ilu l-unika mod ta' żvok tiegħek kien jew tara television jew taqra ktieb, u ħafna drabi kont tippreferi taqra ktieb għax bi-ktieb se timraħ iżjed. Illum il-ġurnata ma tiflaħx inti fl-aħħar tal-ġurnata jew fil-ħin liberu tiegħek terġa' ssib xi ħaġa oħra li jint tkun ilek tagħmilha ħafna iktar matul il-ġurnata. Matul il-ġurnata nstab qed taqra ħafna iżjed, però m'intix neċessarjament qed taqra ktieb. Letteratura forsi ħadet daqqa minn dak il-lat. Ħatiħu daqqa hemm konsegwenzi jekk dawn it-trends ħajkomplu. Ġifieri jekk aħna b'mod mhux konxju qed innaqsu l-ammont ta' letteratura jew letteratura tajba li npoġġu fis-suq, eventwalment hija l-letteratura Maltija li ħarbatni. U xtaqt nistaqsikom ukoll, ovvjament intom bħala pubblikaturi qisu kull dar tal-pubblikazzjoni għandha naħseb ġeneru tispeċjalizza aktar fih. Xtaqt nistaqsikom individwalment f'kull dar tal-pubblikazzjoni tagħkom x'jinbih l-iktar? Chris, nibdew bik? Aħna tradizzjonalment u anki sal-lum iffukati iżjed fuq kodba tfal. Għandna imprint iċken għal kodba fittizji tal-adulti, però il-focus, il-offol jibqa' kodba tfal, ġifieri hija ċara li min-naħa tiegħi li żied li nbijaw ma' kodba tfal. Il-ġeneri jinbidlu da bħal kollox, speċjalment fit-tfal jinbidlu mal-modi, ma x'ikun qed jiġri anke barra, jekk hux fantasy, jekk hux iżjed horror, jekk hux avventuri, ġifieri daw jinbidlu. Però għaw it-tfal kollox manka fil-qari huma ovvjament spiss iżjed miftuħin għal xi ħaġa ġdida, forsi mill-adulti għal ħafna raġunijiet ovvji. Però min-naħa l-oħra bit-tfal għandek il-gatekeepers, ħafna bit-tfal iżgħar speċjalment
il-kodba ma jixtruhom huma, jixtruhom l-om il-ġenituri, t-sijiet, in-nanniet. Allura, xi kultant tħabbat wiċċek ma din ir-realtà li inti għandek kodba forsi ftit innovattivi, ktib li inti temmen li għandu jmur tajjeb ħafna u li meta tittestjaha anke mat-tfal, pereżempju fi skejjel qabel il-pandemija ovvjament, tara reazzjoni tajba. Imma forsi għax ikun differenti minn dak li aħna l-adulti mdorin bih, il-ġenituri jaħsbu dartej biex jixtru, ġifieri għandek din is-sitwazzjoni. U fuq il-kodba tfal xtaqt nistaqsik ukoll għaliex aħna, pereżempju, ta' żmien ħanietek kbirna mal-kodba ta' Trevor Zara, kien hemm Mastru Gerfex ukoll fra Modesta u l-ħafna kodba tad-daħk, eċetera. Illum il-ġurnata l-ġenituri kif qed issemmi inti forsi isibuha iktar faċli jażlu l-kodba l-uliedhom li huma iktar safe li huma kibru magħhom, jew jisom jieħdu dak ir-riskju biex ngħidlek li jixtru kodba intom qed tippubblikaw ħafna kodba ġodda, tfal, eċitanti tħares lejhom hekk minn kuluri, illustrazzjonijiet bellezza. Nimmaġna li ovvjament dawn qegħdin jagħmlu bejh, imma l-ġenituri jisom ikunu xettiċi. Kif propju sefer kif qed ngħidlek l-ewwel issib mit-tnej ovvjament, imma tiġri illi jien fan kbir ovvjament dawn li tissemmi l-avventuri ukoll kbir bihom ta' Trevor u il-pras parwek u għadhom popolari ħafna u ma jirriflettu anka parti karatteristika anka mill-baggage kulturali tagħna ġifieri huma ħaġa importantissima. Però iva anka bil-kodba dik nara anka meta kont naħdem f'ħanut tal-kodba nara anka kont il-kodba barranin li ikollok għadd ta' ġenituri li jmorru għall-kodba li jiftakru huma. Jina tara t-tfal imorru ħajażlu ktieb, imma l-ġenituri jgħidulhom li da nixtru dax, niftakru dak inkont nħogost naqrah. Jiġifieri u jien dejjem ngħidilhom sakemm jażluh it-tfal jista' jkun riċenti, jista' jkun antik, jista' jkun li ma jogħġobx lilna, l-importanti li jogħġob lilhom. Però sfortunatament ikollok ammont ta' ġenituri li forsi għax iħossuhom kif qed inti jħossuhom safe, ġifieri qed huma ċerti qed jagħmlu ħaġa tajba li jagħtuhom xi ħaġa li jiftakru ma mhux dejjem tkun produċenti l-ħaġa. Tajjeb, u issa mill-kodba tfal nimxu għal Horizons, il-Horizons x'inbih l-iktar fuq proza adulta, romanzi u novelli l-aktar. U anke poeżi, intom bħala dar ta' pubblikazzjoni għandi l-impressjoni intom tippubblikaw l-argumenti ta' Kristu ġew qabel però, ġifieri u anke meta semmejt l-ewwel jiġik manuskritt waw. Aħna kollha naqraw ġieli pereżempju qrajna romanzi ta' xi ħadd li rebaħ il-Premju Nobel għal-letteratura pereżempju, jew jinnaf il-Booker Prize. Fil-verità, meta taqra dan it-testi barranin, anke jekk b'xi mod jiġi xi ħadd Malti li jtik dak il-livell, għax fil-verità għandna min jikteb livell li sfortunatament peress li l-marketing tagħna jibqa' ma daw l-erba' gżejjer tagħna ma joħroġ il-barra anke pers lingwa li l-sim Malti mhuwiex mifrux. Ma fil-verità, u argument li tqajjem qabel, tiġi f'dubju, mhux taċċettax, għax ikun pride li dik id-dar tal-pubblikazzjoni li tippubblika dak l-awtur, imma kemm il-kopji sadbieħ bħal poeżija. Xi meta inti realizza li dan isma' peress li mhuwiex mainstream, mhuwiex romanz li ħajaqraw ħafna qarrejja, huwa iktar jinnaf xi monologu ta' awtur mill-bidu sal-aħħar pereżempju qed jirramixxi fuq il-ħajja tiegħu jinnaf imma jkun letteratura tajba. Imma fil-verità meta tgħid dan naħseb jekk inbeħ 300 kopja ħafna. Il-poeżija hija każ it-tlieta ppubblikajna poeżija, tlieta nafu xi ġifieri li l-poeżija il-dar tal-kodba dejjem titlef prattikament. Ġifieri sakemm ma jkunx hemm xi fond tal-ktib Malti li jissussidja ċertu poeżija jew xi premju ieħor, il-poeżija dejjem u nerġa' ngħid bħalma ġew qabel di trend anke barra minn Malta. Il-Penguin kien jippubblika 5 kodba ta' poeżija kull xahar. Illum l-istatistika turi niżel għal wieħed. Ġifieri din hija fatt, imma allura l-mistoqsija kif qal Chris l-ewwel ukoll tiġi f'dubju x'nagħmel ma nippubblikax, nippubblika l-imħabba u din hija l-ħin kollu niġġagiljaw bejn dawn iż-żewġ issa bħal kull ħaġa oħra, inti jkollok ħaġa li forsi marret aħjar mill-istennejt li tispiċċa tissussidja dil ħaġa. Ġifieri dik fil-verità li nagħmlu, la tiżżomm dik il-bilanċ li bħalma Chris fuq il-kodba tat tfal, aħna tal-adulti ġew għandu kollezzjoni meritenzja sabiħa ferm. Xorta mbagħad tippubblika manuskritti oħra kodba oħra li taf li żgur asset fendi ġifieri, imma tippubblikhom għal-ġid tal-letteratura Maltija. U inti ġew fil-każ tal-Klabb Kodba u l-Mitzi Books ukoll, x'inbih l-iktar? Mela, bażikament aħna kif qal jew kif qed tgħidu wkoll intom kollha qisu għandna l-qasam tagħna għalkemm tajjeb jew ħażin nagħmlu ftit minn kollox. Aħna tista' tgħid
magħrufin għall-kodba tagħna fuq il-lingwa Maltija u l-istudju tal-lingwa kif ukoll fuq il-militenzja, ġifieri kodba dwar l-arti, kultura, storja, li mhux neċessarjament ikunu bil-Malti ma ħafna drabi nagħmluhom bl-Ingliż biex nippruvaw nilqu ftit suq ftit ikbar. Barrani. Bażikament. Tajjeb li ngħid li llum hemm ċerta standards ta' kif inti tagħmel ktieb ta' storja jew arti fis-sens tal-arti iktar minn tal-istorja. Jiġifieri jekk inti qed titkellem fuq l-arti speċjalment dik viżiva, ġifieri qed nitkellmu fuq pittura. Jekk inti dan ma tagħmlux bil-kulur, ifhem inti llum you're out of the market kompletament. Kif tista' tispjega l-pittura ta' Mattia Preti jew ta' jew ta' xi ħadd ta' Caravaggio li għandna Malta, però anki ta' artisti kontemporanji. Jew ma rrid insemmi l-ħadd biex ħadd ma jieħu għalih li semmejt mejtin u ilhom mejtin mhux ħażin. Inti kif tista' tispjega l-impatt jew l-istorja wara x-xogħlijiet tagħhom li jinsabu Malta jekk inti ma tkunx fuq l-istess livell ta' pubblikaturi oħra barranin li qed jitkellmu fuq artisti kbar. Din ukoll ifhem titfa' onus kbira il-produzzjoni ta' kodba tal-arti hija hobby expensive ħafna, ġifieri li mhux biss tinvolvi fotografija li huwa ovvju, ġifieri inti tqabbad fotografu tajjeb, imma jinvolvi wkoll ammont kbir ta' permessi biex tidħol fi knejjes, f'mużewijiet, fi djar privati. Ġieli anki mmorru f'mużewijiet barra minn Malta, mhux fiżikament imma nitolbu permessi minn mużewijiet kollezzjonijiet barra minn Malta biex ituna dawn il-permessi li mhux dejjem huma faċli jiġġibhom u ħafna drabi jiswew ukoll il-flus. Sfortunatament il-ħin qed jiskadilna x'qed nistaqsikom ħafna iktar mistoqsijiet għax suġġett interessanti immens. Però mistoqsija għal dawk li toġobhom ħafna l-pubblikazzjoni. Hawn lok għal aktar pubblikaturi hawn Malta u apparti hekk, hawn opportunitajiet jiena personalment ma naħsibx li hawn as-saġġ, imma hawn opportunitajiet għal min jixtieq jitrawhem fil-pubblikazzjoni għal min jixtieq jitħarreġ fiha. Chris? Ovvjament, kif semma David l-ewwel aħna kollegi ħbieb imma kompetituri. Ovvjament, meta jkun hawn il-pubblikatur ġdid huwa kompetitur ġdid. Jiġifieri, però is-suq huwa dejjem miftuħ, però ir-realtà hija li kif semmejna kollha kemm aħna is-suq tantu diffiċli jekk xi ħadd dieħel fid-dinja tal-pubblikazzjoni minn għalih għax huwa business fejn jagħmel ħafna flus. Jarralu ġrat kemm il-darba li aħna niftakru każijiet ta' nies affarijiet li bdew u għalqu fi żmien qasir, ġifieri għax hija industrija kif semmew sħabi li tagħmilha għall-imħabba għax tkun ħafna drabi trawim din il-ħaġa. Dwar kif titrawm fil-pubblikazzjoni, hawn min jagħmel jibda kif jgħidu jitla l-iskaluni waħda jibda jaħdem f'dar ta' pubblikazzjoni ma tistax bħal kollox tibda mal-ewwel qed tmexxi dar ta' pubblikazzjoni għax tkun preżuntus tibda mill-bidu. Hawn korsijiet ma jidhirx hawn Malta, jien kont mort Aberdeen nistudja, hawn barra minn Malta, jiġifieri hawn dejjem xejn bħal f'kollox xejn mhu faċli u ovvju ma hawn. David? Is-suq jissatja lilu nnifsu kif qed jgħid Chris, jiġifieri u s-suq nafu dak li hu mhux se nkomplu ngħidu għad il-ħaġa. Ħandawar naqra l-mistoqsija wkoll hekk hawnx lokal aktar awturi pereżempju ġodda, aħna ħafna żgħażagħ qed jistudjaw li dejjem hemm lok, naħseb it-tliet idjar tal-kodba li qegħdin hawn illum dejjem tajna spazju u konna minn ta' quddiem li introduċejna ismijiet ġodda. Ovvjament l-awtur inħeġġuh jew l-awtriċi li tagħmel xogħla wkoll tajjeb, jiġi ma jfissirx l-ewwel manuskritt li ktibt taħseb li huwa l-isbaħ romanz jew ġabra ta' poeżija li qatt ktib. Trid tkisser lilek innifsek, tħabbat ma' ħadd ieħor. Tirrevedi taqra ħafna inti trid għax titgħallem hemm biex kemm jista' jkun forsi nħarġu dat-talenti ġodda fis-snin il-qudiem u l-letteratura Maltija tkompli tikber bil-mod kif qed ngħidu, imma xorta b'mod sabiħ. Joe, għandek xi żid ma' din il-mistoqsija? Il-trend hija l-istess, ġifieri jiena l-ħaġa li ngħid hija li suq b'saħħtu jġib miegħu ħafna plejers, ġifieri f'dan mument naħseb l-ikbar plejers li hawn huma l-ispekulaturi tal-bini u dawk li jibnu. Jiġifieri b'mod naturali dak huwa l-ikbar suq li huwa l-aktar b'saħħtu hawn Malta u ovvjament aħna niqgħu l-erba' tiqtaqdes li qegħdin għax is-suq għadi.
U l-aħħar mistoqsija, diġà semmejta ftit inti David, imma x'tixtiequ taraw aktar fis-suq tal-pubblikazzjoni u l-aħħar ħaġa wkoll forsi tistgħu taraw aktar fondi, tixtiequ taraw aktar fondi aktar għajnuna finanzjarja. Sar ħafna ta' il-Kunsill tal-Ktieb, il-National Literacy Agency, il-fondi differenti ta' premji li jkun hemm. Il-premju tal-Ktieb illum sar iġor miegħu premju sabiħ għall-awtur ukoll, apart il-prestiġju għad-Dar tal-Kodba. Ovvjament naħseb dal-aħħar kien sar eżerċizzju mill-KNK li eżerċizzji differenti ma' kemm l-awturi d-Djar tal-Kodba naħseb irridu nerġgħu issanka wara l-pandemija bl-iskuża tagħha nagħmlu round ieħor ras imbrass sew biex nippjanaw naqra snin li ġejjin. Għandna bżonn ideat forsi iktar kreattivi, m'għandix risposta li illum, għandna bżonn impetus ġdid. U ta' min nieħdu din il-pandemija anka biskuża tajba biex nerġgħu nintaqgħu kollha flimkien nippjanaw ftit ta' snin ta' quddiem. Minħat tiegħek Chris x'tixtieq sar aktar fis-suq lokali. Ara, l-ewwel biex nwieġeb mistoqsiżat tiegħek x'nixtiequ iżjed arrejja. Semmija l-ewwel David, dik hija kull industrija f'kollox jekk m'għandix il-klijenti m'għandha xejn. Issa aħna raġunijiet kollha li semmejna noqgħod nirrepeti. Dawn qegħdin jonqsu tal-ktieb Malti nerġa' ngħid il-ktieb pubblikat lokalment. Dawk li għandna bżonn dik hija li iżjed ħaġa kruċjali għax inti industrija li kif qalu the-market speċi sets itself li inti jekk għandek in-nies qed jaqraw iżjed minn hawn iżjed rikjesta għall-kodba, dak min jaqra iżjed il-kodba li hawn ħajaqrawhom iżjed malaj u dejjem irid iżjed u dejjem ħajixtri iżjed, jiġifieri il-ħaġa ġifieri dik naħseb hija ħaġa kruċjali. Dwar fondi, ovvjament, kulħadd imma għal-raġunijiet li semmejna mill-ġdid fej ċertu kodba, speċjalment fej tidħol letteratura, ġifieri mhux poeżija u mhux proża li huma forsi inqas mainstream u l-bejħ qed jinżel kif qed ngħidu 300 kopja, 200 kopja jew inqas. Umanament kull min għandu naqra għarfien anke bażilari ta' accounting, ta' costings, ma tistax tifdihom, għaz bebda miraklu, ma tistax tifdihom. Jiġifieri il-fondi mhumiex xi ħaġa gost ħa nixtieq xi fondi, le huma kwistjoni ta' ħajja jew mewt bħala industrija, ġifieri għax inti nkella ħan nispiċċaw biss nippubblikaw dawk l-affarijiet li aħna ċerti li ħajimxu. Bad minn hemm tiġi noqos ta' innovazzjoni, minn hemm jiġi inqas nkun nistgħu naffordjaw inqas nieħdu riskju fuq awturi ġodda, ħaġa li kif semma David it-tlieta li aħna dejjem għamilna. Ġifieri id-dur dik hija għandek bżonn il-fondi biex tippubblika dawk li l-inqas il-kodba li l-inqas jimxu u għandek bżonn iżjed arrejja, dejjem iżjed arrejja. U qabel nisimgħu wkoll il-ġew qed insemmu l-fondi naf li dal-aħħar hawn iktar sforzi biex il-kodba Maltin jiġu pubblikati barra minn Malta permezz ta' fondi pereżempju ta' traduzzjoni u naħseb li djar kollha tal-pubblikazzjoni tagħkom tidħlu f'dan il-qasam u titraduċu jkollkom traduzzjonijiet tal-kodba li tippubblikaw intom bil-Malti. Kemm tgħidu li forsi ftit fuq hekk ukoll apparti qed inżid mistoqsija oħra. Ma nafx nistax nżid kelma fuq li kif saqsejt. Ħaġa forsi ma jafux ħafna nies hija dawn ukoll affarijiet tajbin li jsiru pubblikati barra minn Malta, però il-pubblikatur jidħol ftit li xejn fiha l-ħaġa. Ġili ieħor rwol qisu ta' aġent, imma kemm min-naħa finanzjarja, kemm min-naħa kull aspett, jekk ktieb ġi tradott barra minn Malta, aħna nkunu tal-ewwel indu gost kif semma David hemm il-prestiġju u aħna hemm ċertu anke tħossok validat li għażilt li ħadd riskju fuq ktieb, però il-kontratti, il-ftehim huwa jsir bejn l-awtur u l-dar ta' pubblikazzjoni barranija. Ġifieri biex inkun veru blant, il-pubblikatur Malti ma jieħu xejn prattikament. Ġifieri hija xi ħaġa sabiħa immens, xi ħaġa li nagħtam lil naġih, imma mhijiex dik it-triq li ħadd wassal il-ktieb Malti biex il-pubblikazzjoni Maltija biex tkun żied b'saħħitha bħala industrija. Inti għandek xi żid fuq il-pubblikazzjoni. Le, naqbel, anzi jiena f'sentenza waħda li kaqqas nibdew. Jiġifieri fil-verità saru tentattivi naf anke minn sħabna li tipprova timpromovi awtur li hawn Malta mar tajjeb, għandu letteratura tajba, tagħmel kif qal Chris, tidħol aġent kważi inti jaqqas finalment fuq il-ftehim ikollok. Imma fis-swieq Ingliżi, Franċiżi, Taljani, Spanjoli, ma nafx forsi l-iktar 4 lingwi mifruxin. Il-verità li il-kodba Maltin li ġew tradotti kienu permezz tal-fond tal-ktieb, ġew tradotti fil-sna wkoll żgħar bħal ta' Malta, Slovan, Slovek jew jien naf
Arbi, insomma, lingwa kbir. Imma sa fejna fjena, I stand to be corrected, kien through that fund, ma jidirlix li għaw awtur Malti rnexxielu jagħmel isem barra minn xtutna bil-traduzzjonijiet mill-Malti għal-lingwi oħra. U Joe, ġviri għandi żewġ mistoqsijiet għalik issa. Dwar it-traduzzjoni u tixtieq tara aktar fis-suq Malti tal-pubblikazzjoni u tixtieq tara aktar għajnuna lill-pubblikaturi anke permezz ta' fondi għajnuna finanzjarji, eċetera. Mela, din tal-fondi Sefora, iġib li f'moħħi il-kwistjoni jew dak il-proverbju Ċiniż jekk għandix nieħu ħuta jew għandix nieħu l-qasba. Jiena nippreferi nieħu l-qasba ħafna drabi il-fondi qed ikunu biss handouts. Jiena aktar minn hekk nixtieq nara aktar għarfien lejn ix-xogħol tagħna, aktar rispett lejn ix-xogħol tagħna. Pereżempju aħna l-banek ma jifmunix, jaħsbuna bookshops. Bejjija tal-kodba, aħna produtturi tal-kodba. So, il-Malta Enterprise laqqas niffiċarjaw fuq magħhom, jiġifieri, biex aħna ħadna l-COVID assistance kellna nagħmlu front komuni biex jifmu x'aħna nagħmlu. Il-posta ma tifhimniex. Ġifieri il-posta għalina hija an added expense li huwa deterrent biex Maltin barra minn Malta jew ħadd ieħor li jkun interessat jixtri il-kodba Maltin ma jinxtarawx. So, għandna problema enormi mal-Kunsill tal-Arti li lilna ma tarafniex. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet li lili jirritawni bħala pubblikatur. Għax huwa nuqqas kbir ta' għarfien u fejn jiena qed nitlob il-qasba mhux il-ħuta, jiena għejdli kif għandi nistat, ħalli naqbad il-ħuta u naqba naqbadha, mhux ittin il-ħuta nikol darba u daqshekk u naqba bil-ġuħ, bażikament. U dwar it-traduzzjoni għandek xi żid dwar it-traduzzjoni hija din għalhekk għaddejt il-kumment fuq il-Kunsill tal-Arti. Il-Kunsill tal-Arti ma jarafniex, il-Kunsill tal-Arti li qiegħed jgħinna traduzzjonijiet jaraf lill-awtur, ma jarafx il-pubblikatur, ma jarafx l-investiment li jagħmel il-pubblikatur biex ippubblika dak il-ktieb li effettivament mbagħad qed issir traduzzjoni tiegħu. Barra minn Malta il-ftehim isir il-ftehim ta' traduzzjoni jsir bejn pubblikatur u ieħor jew bejn l-aġent bejn l-aġent tal-awtur u l-pubblikatur, però through the publisher, mhux through a national agency. U din hija xi ħaġa li hawn Malta meta qajmuha xi kultant qisna qed inkunu sovversivi, però naħseb wasal iż-żmien li x-xogħol tagħna bħala pubblikaturi ikollu għarfien kif suppost u kif jistħoqlu. Ħafna drabi nitkellmu fuq drittijiet, però ħafna drabi ninsew ukoll id-dmirijiet ta' kulħadd. Tajjeb, grazzi ħafna, nirringrazzjakom il-koll tal-li kontu magħna. Nittama li permezz ta' din id-diskursata qasira li kellna xħedna daqsxejn iktar dawl fuq il-pubblikazzjoni, fuq il-pubblikaturi infushom għax ħafna drabi naraw il-ktieb, naraw l-awtur u għajla naħseb fil-pubblikatur ukoll. Grazzi lkom kollha tal-li kontu magħna u grazzi lil kull min segwina. Grazzi.